Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Nsemmilkom. Illum se nkomplu nitkellmu ma' Indri Rinkat, il-Pupa, u magħna wkoll għandna lil sħabu li akkumpanjaw iż-żaren Debono Taminka u l-Kamen Buġejja. Indri, il-ġimgħa l-oħra waqafna u semmejna il-famuża kitarra tiegħek. Kemm ilek tagħmel il-kitarra? Kitarri? Bejn wieħed u ieħor se ngħid. Ilek 40 sena? Mela fuqhom. 50 mela. Fuq 50. Sawa. U meta kien l-ewwel darba li tħajjart tagħmel kitarra? Luk kien tagħli noqgħod mummi ġifieri dawn. Kien niżżewweġ. Ħallu qed jew ħallu? Le ħarqormi, jagħmel qormi, sa ħallu ansija. Sawa. U sibt manku ta' kitarra jien. Jien minn dejjem dilettant biex naħdem naqra njum u hekk. Kien dilettant ħafna. U għadni sallum. U qed ħalqet nagħmel kitarra jien. Nagħmel kitarra. U għamilt forma u għamilt kitarra għal dal-manku. Issa li kien ħażin, kien torx ħażina wkoll. U għamilt tal-kitarra u tal-laqqajta jien. Et bravo. Fraħt, insomma kien hemm mis-Sirja li għafillu u ejwa. Għas għamlet ġimgħandi jew mistux. Għaliex? Kien qed indoq bija, kien hemm ħallu il-wiet. Ħal-qormi? Ħal-qormi ngħidu tal-gabaj, mieta li għafillu salvu. Għalli beħħilek, l-om beħħilek. Esma, l-ewwel waħda ġibi għazid għandek? Betielu. Son betielu xi sabaliri kont. U badda l-betielu tagħmel waħda jien. Kollox. U għamilt waħda mill-bidu sa' 80. Tajjeb. U bajt sejru, mbagħad dejjem. Terfina. Mbagħad bdejt niġri għall-injam. Daqqa mullem u ħram. X'injam tuża? L-kużmin kien nuża njum żolmenem ta'. X'kien? Njum tal-punent ngħidu li nħadim ħafif. Ejwa. U bdejt njam tal-fraxnu bdejt nuża għal-bord. U kull waħda li nagħmel kellha toħroġ. U bdejt tastiri ta' kitarri, insomma, għandu ta' zaren, jien għamilt l tastirawka tal-kitarra. U kull ma għamil joħroġ li tajjeb. U bħajt sejjer. U bħajt jattirit namil waħda bil-qarnek. Dik inti bil-ħaq vintajta tal-qarn? Tat-tnej? Tat-tromba. Ma, tat-tromba vintajta jien. U tat-tnej vintajta jien. U għalix ħassejt li kellek tamilhom hekk daw? Għax ħassejt li jiena sa nżid fil-ħoss. Biex tkabbar. Biex nkabbar, imma jiena mill-provajdik li għamil ta' bitnejnek, għattini jaqbilli, sperimenta moħħi, kif ġenijek, għattini jaqbilli. Nalaqa saw, titla saw, biex id-daq l-indoq, ma jgħabat liġ ma liħor. Sawa. Jiġi joħroġ minn dit-toqba, iż-żajra, u mill-kbira. Sawa. U mill-ħata l-oħra ma joħroġ. Mux ma joħroġ, ma jitħorġ għal ma liħor. Għax għalek maqtu għamil minn fuq dik. Biex id-daq ma jgħabax ma ġorġin. Tajjeb. Ħalli nisimaw silta oħra mid-daq tiegħek ir-Rebimol bin-nofs ton.
Dika kienet silta oħra mill-prejjem ta' Endrin, ir-Rebemol bin-nofs ton. Issa, Endrin jiena naf li kien hemm ħafna barranin li interessaw ruhom fid-daq tiegħek. U fost l-oħrajn kien hemm iż-żewġ Amerikani Norma, Herden u Marcia McLeod. Dawna kif ġiet l-affari? U kemm ilu dan? Mill fuq 20 sena. Naħseb anki iktar jiena, anki iktar naħseb, għaliex naħseb kważi jilħu 30 kważi. Nażgur. Ejju, jilħu 30 mela. Kif kienet l-affari? Kif saru jafu bik daw? Dawk bagħathom xi ħadd. Sewa. Għax ċempra appena fetħet il-mara għalt li għaw l-Ingliżi. Għal-Toni ma komx għaraftu jien ma rajtux. Toni, tikal Toni? Kien gwida meħħom da. Sewa. Ejwa. Għasamma, għalli daw għalli xtaqu li doqlum ftit għalli mħabbi l-prejjem tijak għalli għax batu u ħafna minn daw l-affarijiet. Għatlu jitlu law jien, daħħaltu fil-kamra, insomma, ejwa. Għatlu ma għaddi ma nistax ndoq. U stirnuni biex immur għandhom. Kienu għoddu għem fuq fejt ħaddidna, fejn il-forn. Emmek, ejwa. U mortu ma t-semmetni ndoq, duk id-daq killu, murnijena, u bżeppi u dan għalik, dak kien flimkien duk iż-żmien. Ġennu dawk, ejwa. U tistidinni kull jum, tista' tgħid kull jum. Mbagħad kienet tgħidli fejn sejr id-duq il-prekażunar il-ħadd jewwek, ngħidilha ż-żejtuna Anġulin. Ma lajdraw to bil-Malta ta' titħaddet ħafna kien bil-Malti. Għal-Marsi qed tajt jew għal-Norma. Għal-Norma. Ejwa. U insomma, u hemm żejtun, il-belt ġdida, kullim kien. Insomma, Indri, propjament x'għamlu? Irrekordjaw il-prejjem tiegħek jew għadu? Le jirrekordjaw il-prejjem biss. Sewa. Jitirrekordjaw sijat, sijat. Ġieli mmorru fil-5 u l-4 ta' flaxja kien nħu l-mara u kollha ankom mija li ħaffilla kien tiġi magħna. Sewa. Ejwa. Kien ndumu sal-10 u nofs il-lejn ta'. Sewa. Żgur. U ġieli rekordjat waqt li l-għannija qegħdin jgħannu? Ma tantx għax f'xi sarata kienet tiġi. Għax huma fis-sarati kienu jiġu. Tifhem? Ġieli tirrekordja kien għandek iż-żmien aqas kienet tiġi bit-tejp il-kbir u tirrekordju. Kull sarata kienet tiġi dejjem tirrekordja. Ħalli nisimgħu issa silta oħra mid-daq tiegħek ir-Re Maġġori.
hekk ir-re maġġore ta' Interbinkat il-Pupa akkompanjat minn Karnu Buġeja u Zaren de Bono. Issa l-aħħar naf li baqna nofsija, ma baqna għida daqqieħor nisimaw tijak idri, imma nixtieq tkellimna fuq xi għannejja jew daqqa antiki ta' żmienek. Għaliex ma nistgħux fl-għala Malti nifirdu lilek mill-għannejja. Żgur li ħafna mill-għannejja kienu jiġru għarajk. Ejwa. Instess għettinna. Ejwa. Biex iddoqqilhom kważi bil-fors. Bil-fors kien. U naħseb wieħed li qalli u sessa li għaffirlhom xlimiet żagħen ta' vestru. Għed minn dawk li kien jiġġenen warajk. U jiġi ifittxni kellim kien dik. Sewa. X'tiftakar fuq Zaren? Zaren duka kien jagħmlu meta kien għadu tfol, kien tinnem doqjen ħafna to qablu dok ġifieri qabel jani. U darba qegħdin l-qajjanza insomma u daħal bil-berittek, insomma kien bil-beritta li jaffirlu, r-għura tal-ġenna. Ejwa. U blew semmu, insomma, u jien kien tinsibu janni tajjeb u ġifieri. U pajnek ġifieri ħbieb u dejjem li fejsa tkun perkożu drobi ngħidu. Nista' nkun perkożu għanta ċoq il-Marsejo, pereżempju ġej iż-żejtun u l-ħadd. Tifhem, ħakun inti hawnhekk. Issa, semmejt li ftitilu l-Manuel Ċilja. Għajdina daqxie waħda fuq, eża interessanti tal-miedem. Manuel Ċilja daqqajtlu jien, imma kien ilu, kien għadna tfoli ġifieri. Fej tafu inti? Il-Manuel? Ija. Emnu fuq Diballi. Il-belt. Il-belt, kemm ħanu ta' misfel. Kif tiddeskriviwna bħala bniedem, kif kien? Twil, qasir, kien twil, kien feħ raġel, u baqa sal-aħħar u nadif, raġel nadif. Xaru bajdek u jofqa kien tkun dak iż-żmien għax kien soldat dok. Fhem? Allora meta kien tkun niżelin ħaġa dak il-ħanut. Duna kull-jum ġifieri għax it-triq kienet daqsxejn ta' Ġwanni u Martin ġifieri. Imma meta kien jara ġejdu, dut kif il-ġejdu, ġejdu doqta. Tal-qurmi ġejdu, u mbagħad kellha jkunu erba' hemmhekk u pitlu għal ħanut jibdew jgħannu. Sa Manuel kien jgħanni spiritu pronti jew kellha jkun lest l-analist? Manuel jgħanni spiritu prontu kien imma kellu ħafna għalem miktub anka fuq id-diski. Għallek jekk kien xi gbuja xi ħadd ieħor ma tafx. Le qatt ma qalli li. Min kien tkun nufu ma ngħidlu xejn ġew x'kien nisma' ma għandek nisma' ma għandu jiena minn dejjem kien. Issa fuq għandna oħra, pereżempju jgħinaf Pawlu Sejkel. Paul Sejkel indoq. Taqlidu ħafna inti. Paul Sejkel nafu jisu għamletu kien għadu tfal. Duka qabel il-gwerra fi żmien it-tram. Sewa. Fi żmien it-tram nafu l-Pawlu jien. Sewa. Għax kellu ħanut ix-xatt. Ix-xatt il-Marsa. Fejn il-bank illum. Sewa. U kellu trakk minn da Chevrolet li Amerikani kien fuq jkunu fuq il-linja. Jagħmlu trakkijiet bħallu ma tifhem. U għadni qed naruh sirek kara blanda tal-gallun jiftaħ l-ilma. Kont fuq kien nbiju l-ħalipem il-melqa ġifieri. Ħalli nisimgħu silta oħra minn tiegħek, silta sabiħa wkoll il-minore, id-daq fuq il-minore.
Mela, emmek, smajna dak id-daq liħor tal-minore. Indri, konna qed insemmu l-ewwel l-għannejja u naħseb l-għannejja kienu jiġru warajk għad-daq tal-prejjem, għax il-prejjem tiegħek għandu xi speċjali. Xi tfittex inti f'kitarra biex taqdik għad-daq tal-prejjem? X'tara l-aħjar li hemm bżonn biex ikun kitarra tajba? Kitarra tajba, hekk ikun id-doq, ħa nibdew hekk, għax jien hekk nibda. Jekk hemm darba kitarra tkun falsa biex id-doq ma doqiex. X'jiġifieri falsa? Tagħmel ħażin, tilfes in-nota, ma ttielekx ittielek jew baxxa. Ma tismax minnek mela? Jew qawwija, preċiż. Allura il-kitarra anti qed tgħidli mħabbel għalna jew mhux bil-fors. Ejwa, l-għalnejja kun joffru ndoq tajjeb bħal ħafna. U kun jisemmuna ħafna. U kull meta kien timmur per każu nġi fil-ħanut tiegħek, ġieli jkun hemm nies fil-bieb, jitlu jiġru, għatant għandi veru, għandi kazett minn daw jgħidlu r-ruġel il-Pawlu, jgħidlu joħorġu mill-ħanut, ikunu barra, jitlu jiġru l-ħanut jgħidu ndriġej. Dik għanni il-ruġel. Ma inti il-kitarra, x'tib pretendi għandu jkollha? Ħalli taqdik barra li tisma' minnek, x'rid ikollha aktar? Xiex ma jkollu xejn, id-doq sewwa, normal, tħoss li qed id-doq tajjeb. Sewa. U tgħidina qed-taqdin il-kitarra. U inti biswaba mad-doq? Biswaba, il-pinna l-kitarra tal-elettriku u għedta kemm il-darba din, kieku kelli nġeġġja jien, jiġu 6 jdoqqu jew 4 jdoqqu bil-pinna, ngħidulhom nilkem nagħmel kemm gajja għalikom u daw waqqas iridu jisimgħu kemm nidoq biswaba. Inti ġvantax tarala, il-kitarra li ddoqqa biswaba. Waqqas irid ngħidlek ġvantax tarala. X'differenza mid-dawl għad-lam. Daqshekk ngħidlek. Għax speċi inti tkun tafx qed iddoq biex niftehmu. L-ewwel nett il-korda meta ċissawata b'dik il-pinna, l-ewwel nett qisok qed iddoq mandolina, dik l-ewwel biċċa xogħol. U meta ddoq kitarra klassik li bda kitarra daw klassik il-kitarri daw tekolu hekk. Li bda kitarra klassik ma tista' ddoqqa bil-pinna, u mbagħad hekk kont tiddoqqa bil-pinna ħadd ma jekmandak. Imma l-propja bis-swaba jista' jiġi minn irid l-aqwa sormas li hawn fid-dinja anke nitkaddet miegħhom kemm irrid jien. Ngħidu. Mela tuf x'għandek tagħmel. Tieħu 4 noti minn bil-swaba, 4 noti ngħidlek 4 noti. U hu 4 bil-pinna. Għalax differenza tgħaddi. Għalax differenza tgħaddi. Inti tħoss li bħala kitarrista toħroġ il-kuxjenza tiegħek ruħek bid-daq ta' swaba. Swaba. Mhux jien biss, u anki barra minn Malta daw l-Ispanjoli, anzi ħasra, għax daw li tilgħi nissa da tfal idoqqu għalik. Imma llum iktar mhux mutfien fuq daw tal-elettriku. Jien għandi każetta Joe Williams. Ndoqqu tiexa tajtulek kar ta' Joe Williams. Tiexa. Jidoq bis-swaba li qed idoq markestra bħal dik, mur doqhom bil-pinna.
Inna mhix tajba l-kitara klasik. Issa il-prejma ħan nisimgħu jgħidulhom tas-suffara. Nixtieqek tgħidilna għalfejn din-melodija jew qed tgħid xi ħaġa jgħidula tas-suffara. U meta bdejta? Dik bdejta. Ma toqgħodx tgħid id-dettalji kollha, m'hemm xi ħażin ngħidu. Dik bdejta, dik l-ewwel ħanejlek, l-ewwel ma sar hekk titħaddet sewwa. Dak kien hemm il-Papa wieħed jgħidulu l-Papa mill-Furjana. U kien hemm Karmut Tappa li għafillu kien ipoġġija ma xanka l-Papa Giuseppe miet, Giuseppe il-Papa. Nafx kien kun jomu? Ma nafx kien il-Papa. Allura, u rritjalni għamil fatt 4 karti fuq daw ta' suffara, għax qabel kien jisafruna. Sewa. Jisafrulkom għalfej ġifiri biex jeddukom bizmin? Biex ħarbtu. Palmi ta' kun qed taqsa t-silla u t-tqaċċat lemmu tqaċċat law, fimni. Ejwa. Allora, għamluwa. Insomma, għet tirtem doqqajin. Sina mdoqqajur minnek, ġifiri, minn li kienet qablu. Zitt l-ċertu affarijiet maħħajin. U għadun dik ma fiex ġifiri ħafna. Emmek kiet t-tanni fatt, tista tanni fuq għakol. Għax janni sabiħ fuq il-far il-dokta. Il-pupa. Il-papa. Il-papa daħaltu għajja. Il-papa, ejwa. Għalli nisimaw issa. Mela, emmek smajna dak id-daq ta' l-għanja li għajdula marufa fost dak li doqqu l-kitarra u Malta ta' s-sofara. Issa, Indri, illum xinti xtaħseb fuq id-daq tal-prejma, xina fuq il-prejma tinkelmek iktar? Ejwa. Kif għaddej xogħol tal-prejma? Fuq il-nies imma jew. Intom li doqqu. Ejwa. Taħseb li hemm fejn aħna nibdew x'issa din mistoqsijiet nagħmlu 20 sena oħra. Ħanajt għalija, minn sena oħra ma nkunx għawżur. Ejwa, so preċis. Issa. Allura sa jiġu minn daq tal-prejma allura. Ħasra li jekk ma jitgħallmux għax jispiċċa il-folklor. X'jista' jsir imma? X'jista' jsir jieħdu interess jitgħallmu dawn għax jiġu biex jitgħallmu ħafna. Imma dunna qasru x'ibda ngħid. Ma taħseb qed iżommhom lura dawn minn jgħid. Għax forsi dak li jkun jgħid ma wassalx, jgħid forsi mreċendoq jew hekk. Mbagħad għandu l-mujjera ġieli nisma' ma nkunx hemm jgħidu t-tuli daħlu u meta nkun hemm jien forsi ma jgħidux. Għaliex inħu pjaċir. Mi jitgħallem
Anka roġol bħal dok, mhux mqabbad mija żmien. Ma inti ma taħsibx wasal iż-żmien li intom li ddoqqu primi, m'hemmx għalfejn inti għandek iż-żmien għandek ħafna. Ejwa. Ma forsi qartejt ġimgħa ħanati 10 minuti. Nofsija. Jiena u kien hemm xi tifel xi żagħżu jitħajjar. Kieku Jiġi għandek u forsi pereżempju tgħidlu ħanurik kif. Ibda tgħallem ftit. Għalem dak it-tifel tal-Ispanjol ta' Dok qabbattu jien. Qabdu missiru l-ewwel naqra l-għarqna. U sabrejtu ħafna pożizzjonijiet. U jagħmilhem. Tajjeb, proset. Għanduk għaddu t-fol, għanduk għalli pummu fi snin. Għat għandu għamil preċett issa jew mux għamil. Donnu ma baqax. Tfal tal-lum Ġorġ. Ma ifim fl-istess ħin biex jinħoloq l-ambjent biex daw jibdaw jinteressaw ruhom. Aħna rridu nagħmlu xi ħaġa. Titturihom. Titturihom kikun rridu Ġorġ. Ma jkun hemm xi ħajjarhom. Jekk inti m'intix ħad esponihom u tgħidulhom ara, għaw Indri, għaw Żarien, għaw Karma, daw tisimgħu jdoqqu, ejja pruvaw bħalhom. Ma jekk inti tibqa' dejjem moħbi, maqful ġo toqba. Preċi imma ħana issa m'hawnx min idoqq ukoll. Mhux il-wistara. Jam insomma, kif tibda semmihom tgħaddemaw ġodda nara. Imma dinhom ma jieħdux interess. Anke kun hemm forsi ġuventurija u hekk, ma jieħdux interess. Għax tittamillu. Sawa. Ħalli sa nisimgħu l-aħħar silta mid-daqqa tal-prim ma tana silta oħra, d-darba ħajdoq inna Żarien De Bono ta' Minka. Ħajdoq bħala prim d-darba, ma mhux ikkompanja. Nikkumpanja jien u Karmenu. U Karmenu Buġejja.
emmek smajna l-Zaren Debono idoqilna dak id-daq tas-sol, dak interessanti ħafna Zaren. U daq huwa interessanti ħafna u naħseb li jalla tkompli d-doq ukoll mhux biex takkumpanjok, imma wkoll id-doq prim ukoll. Doq kollox prim jiena. Sewa. Demma tijiet mandrin, inħu mandrin tieħu interess minn ma trid. Sewa. Koqgħod tgħidli l-ewwel il-karm fuq li saqsejt il-Lindrijin u fuq x'jista' jsir, għidilna semmejt l-idea tajba ħafna. L-ewwel biex daw iż-żgħażagħ jitgħallmu idoqqu daqsxejn waħda l-prejjem għidilna. Kieku l-affarijiet pereżempju għaw dan Indri. Idoq il-prejjem ikun hemm pereżempju wieħed li jaf jikteb il-mużga. Sewa. U jkun jaf x'qiegħda Indrin u jiktebhom mużga li jkun pereżempju li qiegħda doq Indrin. U da joħorġu ħafna, tista' tmur tixtrija u ku wieħed dilettant tal-mużga jaqbad idoqqa. Ifimni, dak fih vantaġġ ukoll, ma sax ngħidu li, però ma ninsewx ukoll li daq tal-prejjem indu jiżgol jista' jgħallimna li jivvintawx veru. Dak il-ħin, ma sax insewwa di. Dik m'hemmx dak il-ħin il-prejjem li jiġu. Anke dak il-ħin. Jista' jkun eżid imma. Ikollhom minn fejn jibda biex niftehmu. Kellem nerġib, kellek nerġib. Sewa. Għax l-udejt feħet taqal tiegħu. Jien meta għamilt ġifieri dik id-diska dik il-għamilt l-hom gazett il-Tony Parnis, mek, dik biex jieħod il-Prim Ministru kien Tokyo. Sewa. U għalli di għal Tokyo. U r-Rukurdjani men ispiteri, jidan id-dar ta' u kien hemm is-Surmaz Joseph Zammut bil-qiegħda fuq il-Petronek. Niftakar għalli aħna mhux kalzinet tridu ndri għal li sejret tiena minn doqhom ġawk. Tlim prejem tal-għana ndoq. Fija qisu xi sija u 10 minuti dik ħara fuq daqshekk kbira. Jiena nirringrazzjakom il-ħin ftit mitlu baqana nisimgħu sildoħa minn kassett li ġibtilna inti, kassett antika, u fisem il-Maltin kollha nirringrazzjak għal-ħajja li dedikajt inti għad-daq tal-prejjem, għal-kitarri li tagħmel, kitarri Maltin, għax naf li ma mifruxin ma' ħafna pajjiżi fid-dinja. U mhux biss jiġu ħalli jisimgħu l-għana u Malta u l-prejjem, u wkoll jisimgħu jiġu biex jiltaqgħu miegħek. Dan huwa mertu kbir tiegħek. Ħafna jiġu Sanġier id-dar, bħalma taf inti. Iva. U nirringrazzjaw ukoll ilkom Zaren li jakkarmnu mhux biss għax tgħinu takkumpanjaw il-Lindrin, imma wkoll għas-sem kbir tagħkom. Huwa kbir għax kif qegħdin ngħidu id-daqqa għaw Malta qegħdin joqnsu bil-kbir. Tajjeb. Ħan nisimgħu issa l-aħħar silta li għandna minn dal-kasett u nistedinkom għall-programm. Għandi wieħed ħabib tiegħi Pawlu l-Bozin, frendo, tuf xiejli, jgħidli nispiċċaw aħna x-xeħta tagħna ma jkun għamlu doqqat. Nittamaw li Ġaqsi għandu żmien. Nittamaw li dil-profezija ma sseħħx. Nirringrazzjakom.
smajtu Tisqifa għall-lana tagħna, intervisti mal-Annejja u d-Daqaqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.